Eccellenza, Presidente il-Kumitat Festi Nazzjonali u dan Festival Malta u l-Akkademja tal-Malti nirringrazzjaw tal-li oġbok il-ħana u nekki bħala Santantu għanu biex postin qabel li kommemoraw il-Poeta Nazzjonali. Signori, din is-sena sibna li nagħmlu sera ta' xi ftit differenti s-soltu ġina l-ħsieb li nintervistaw il-Duncan innifsu. U il-poeta aċċetta li minn jina maħna. Natok merma Monsignor, tassew musna onorati bil-ħajt din l-istedina sa' biex kun fostna unek il-lum, għanna ħafna mistoqsijiet nistaqsuk. Imma fil-ħin limitati li għanna nistqarja se jkolli nkun selettiv, però qabel xejn kif inni. Inħossni tajjeb ħafna u niżikħar tal-istedina ma qabel nibdew nixtieq jien ukoll nrotħar lill-eċċellenza tagħha li oġobha ospitana hawn illum f'dan il-palazz tassew sabiħ minn l-istorja li jkolli ngħid ifakkarni f'Michel Anton Vassalli għaliex wara li arrestawh kienu ġabuh propju hawnhekk biex jiġi interrogat minn Alexander Ball qabel ma jżiljawh għal-omru. Duncan, permettili se jgħallek għaxek bħajna sejħu l-emma u dawn is-snin kollha, għadek kemm semmejt lil-Vassalli. Fi żmienek kien personaġġ mobbi bil-preġudizzji u s-suspetti. Inti ma ddejjaq xejn tikteb wieħed mill-isbaħ sunetti tiegħek, iddedikajt lilu, insomma, lil-Michel Anton Vassalli. Ta' bilħaq. Imma taf xejn li qabel ma ktib dak is-sunett bdejt nitraduċi is-sepolkri ta' Ugo Foscolo u d-dedikajt dik it-traduzzjoni lil Vassalli feluq il-100 sena minn mewtu. Imqar dik kienet pubblikazzjoni perikoluża lija għax Vassalli baqa' persuna kontroversjali sa żmieni u saħansitra anke wara mewti. Vassalli, meta narrex ġewwa ħsiebek, il-ħsieb li kiber ma' żożitek f'Ruma u kif issirtu fit-taħdid ma' ħbiebek meta lil-artek rajt bil-ħan maħkuma u n-nafra tas-sultan li xejn ma ġibek wara twissija baqa l-kbir maħduma u l-awċular l-inġabar wara bibek u l-ħabs u l-ħarba f'nofs tal-lejl mitmuma. Malti safi tassew joħroġ minn fammi mhux għax għallimtna l-ġmiel is-saħħa ilana tal-sin li tkellmu bih ommok u ommi.
taħdita fuq il-poeżija Maltija. Fissirtilkom li għażilt li naqleb is-sepolkri bil-Malti, l-Oqbra, għaxi waħda mill-isbaħ u mill-aqwa poeżiji li għandha l-letteratura Taljana. Konġbajt nisma' kliem ta' tmaqdir fuq l-ilsim Malti li xi wħud jew għax b'injoranza jew għax imħajrin minn xi tama qarrieqa kienu jtennu u jxandru fil-bliet u xi drabi fl-irħula, fit-triqat, fil-ħwienet u saħansitra fil-gazzetti. Għalhekk jien xtaqt b'qalbi kollha u bis-saħħa ta' femti kollha nuri lil ħut il-Maltin illi l-ilsien Malti li kienx kienu l-ilsien tagħna jista' jnissel u jrabbi minnu nnifsu dawk ix-xejriet kollha karatteristiċi li jinsabu fil-sien letterarju. Ma bad inti fl-istess sena fl-1933 xaddart ukoll is-sunet għal Dummi il-Xerri. Dawn iż-żewġ personaġġi importanti fl-istorja ta' nisna, fl-istorja ta' pajjiżna. Fil-verità kienu prattikament edewa ta' xulxin, ma jibbalu bħala Jacobin, ġardi. Jieħod jibkom fuffa kontra l-Franċiżi, ma taħsibx li għandek konflitt storiku għawek. Kienet ħaġa xirqa, anzi ħassejtni fid-dmir li nfakkarhom it-tnejn li huma. Vassalli patriot sfortunat, stinka u ħadem umru kollu biex ġensna jikseb id-dinjità tiegħu, imma xortih kienet ħażina wisq. Dellu kien tqil wisq u l-Knisja ma ħafritlux tal-li sab refuġju fil-Protestanti. Min-naħa l-oħra wieħed jifhem l-ideal ta' Dom Michiel li rid jifdil il-Malta mill-Franċiżi. Għalija ara it-tnejn li huma patriotti minn eruqhom, kemm Vassalli kif ukoll Dom Michiel Xerri. It-tnejn spiċċaw ħażin mill-oppressuri tagħna, u wieħed spiċċa turufnat u l-ieħor iffuċillat. It-tnejn kellhom viżjoni għal poplu Malti li kapaċi jfendi għar-rasu li jikseb jeddijiet u daqs ġnus oħra. Jekk tridu taqraw il-Magna Carta tagħna bħala ġen salih, din tissab fid-daħla tal-leksikon ta' Vassalli, il-famuż diskorso preliminare. Għal Dom Michiel Xerri. Kont għadni nista' ngħid ċkejken tarbija meta ktieb il-ġrajiet ħabbibni miegħek. Għax fik għaġbitni l-ħila barranija u l-kelma sħiħa bħall-eruq ta' driek. Iżda kif ġejt fuq l-adba tarġulija u xtaqt imbus lil dak li qatt ma tmiegħek. U fittixt imma l-xejn fuq l-art Maltija ħaġra li turi fejn hu l-qabar tiegħek. Jien rext u bkejt, għax rajt kemm kienet xħiħa miegħek din l-art li int ħabbejt fis-sewwa, bimħabba safja u bla nuqqas sabiħa. Għax tajfitna bemilek sfat mirquma u għal-qawwa li wrejt quddiem l-edewwa kienu jitkabru bik Atene u Ruma. Fittixt imma l-xejn fuq l-art Maltija ħaġra li turi fejn hu l-qabar tiegħek. Tassew kurjuża hux. L-ikbar eroj tagħna lanqas nafu biss fejn jinsabu mitfuna. Vassalli, Dom Michiel Xerri, Manuel Dimek. Iviva, għal-qalbi tassew is-sunetti li ddedikajt lill-missier lil-sin Malti, kif ukoll il-Dom Michiel Xerri. Lukar, għajna nartuk, għajna sejħulek, il-poeta nazzjonali. Taħseb li għadu jgħodlu dan il-titlu? Kien Lorero Pali sejjaħ li hekk għall-ewwel darba, f'artiklu li kiteb fir-rivista La Grande Revue stampata f'Tunis, wara li qara l-poeżija tiegħi L-anja tar-rebħa u qalibha għall-Franċiż. Ara sakemm tibqgħu temnu li l-qofol tal-identità tagħna jinsab fl-ilsiem Malti u għandna nħarsuh bħala parti mill-wirt nazzjonali tagħna, naħseb li t-titlu tiegħi bħala poeta nazzjonali jibqa' jagħmel sens. Huwa wirt li jeħtieġ li nħarsuh billi nadduh lill-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Ma naħsibx li dan it-titlu natali għax ktibt l-innu Malti, jew għas-sunetti li għadna kemm semmejna li jfakru żewġ eroj kbar ta' pajjiżna. Hemm ukoll poeżiji li bihom jien iċċelebrajt l-eroj anonimi, kif insibu fil-versi li jiffurmaw l-anja tar-rebħa u fis-sunett lil Malta, li fih issublimajt lil Malta bħala li minkejja ċokon tagħha nilmaħ fiha ħwejjeġ kbar.
Iżda daqsek lil-ħadd inħobb fis-sewwa lil-ġara tagħna l-om tal-poeżija lil-ilsin tagħha li doq mimli bil-ħlewa u l-ġen saħili biżella l-enija inħobb iżjed lill-oħra illum ta' ġewwa li għandha fema daqs l-azzar qawwija li taf tirbaħ u taħfer lill-edewwa sultana tal-kbira u maqlija iżda daqsek lil-ħadd Malta tiegħi għax int bis-sommi intajtni l-isem u għadmek għadmi u demmek jiġri miegħi daqsek lil-ħadd għaliex jekk inti żgħira se tgħidek huma kbar fir-ruħ u l-ġisem u ġmielek sa fil-kbar nissel il-lejra. Iżda daqsek lil-ħadd Malta tiegħi għax int bis-sommi intajtni l-isem u għadmek għadmi u demmek jiġri miegħi daqsek lil-ħadd għaliex jekk inti żgħira se tgħidek huma kbar fir-ruħ u l-ġisem u ġmielek sa fil-kbar nissel il-lejra. Dunka, tajjeb ħafna nismajna dan is-sunett li inti fih issellem kemm lill-ġara tagħna l-lom tal-poeżija, referenza ċara l-Italja, u wkoll fit-tieni strofa ssellem lis-sultana ta' qalbira u maqlija, ovvjament l-Ingilterra. Fix-xogħlijiet tiegħek donnu hemm dan il-kompromess bejn dawn iż-żewġ seta' kbar li ħakuma, Ekku. F'dawn il-versi hemm moħbija l-kurrenti opposti li ħolqu l-kwistjoni tal-lingwa li ħraxet sew fis-snin 30 tas-seklu 20. Fis-sunett tiegħi nipprova nilħaq kompromess billi fuq naħa nuri r-rispett lejn il-ħakma kolonjali għaliex minkejja t-talba li jeddijiet kostituzzjonali akbar u għall-awtonomija politika din irnexxilha iżżomm l-ordni, trotti s-sigurtà u anke tirbaħ is-simpatija ta' ħafna nies. Fuq in-naħa l-oħra, din il-poeżija tesprimi bil-qawwa l-konvinzjoni li Malta hi nazzjon għalih. Moni b'identità waħdanija li għandu jissokta miexi fit-triqtu lejn l-indipendenza. Nittama l-Suwejd biex rawwimt sens ta' prudenza u għaqal u fl-istess ħin nqawwi l-fiduċja fil-poplu Malti. Fi żmieni niesna kellhom karattru tassew tipiku. Kienu gburin bl-identità tagħna u ospitabbli u meqjus fl-imġiba mal-barranin. Però għadek kemm semmejt l-indipendenza, din-sena għadna kemm fakkarna is-60 sena mill-indipendenza u fl-ftit ġimgħa pereżempju qegħdin nfakru l-50 anniversarju mit-tama ta' Repubblika. Kieku kont għadek fostna, kont titqanqal jew tispira ruħek biex tikteb poeżija li tikkommemora dawn il-kisbiet importanti għalina? Nemmen li fis-sunet li għadna kemm smajna lil Malta diġà hemm tweġiba għall-mistoqsija tiegħek. Għalkemm għandi numru ġmielu ta' poeżiji li jfakru xi ġraja partikolari marbuta mal-istorja ta' ġensna, huma tassew waħdiet il-poeżiji li fit-titlu tagħhom
immarkajt data storika. Ara, fost dawn il-ftit insibu pereżempju l-innu 1921 l-ħut il-Maltin nar loti tal-Kostituzzjoni. Kostituzzjoni li għandha rabta kbira mal-irvelli ta' 7 Ġunju, imma għalik din il-ġarja ma kienx importanti, ma jidhirx li għandek poeżija jew sunetti li tfakkar din id-data li fiha wara kollox tered id-dem tal-Maltin tal-Irvelli. Iva, l-irvellijiet ta' 7 Ġunju kienu għadhom friski u fuqhom kulħadd. It-tqanqil politiku kien fl-aqwa tiegħu. Fis-7 ta' Ġunju 1919 dakinhar l-Assembleja kellha tiltaqa' folla kbira rrabjata nġabret il-belt, attakkat il-Palazz tal-Gvernatur, l-istamperija tal-Gazzetta The Daily Malta Chronicle u l-bini tal-importaturi tal-qamaħ. Is-soldati Ingliżi biex iżommu l-ordni sparaw, darbu u qatlu. Imma d-dem tal-vittmi ma xteritx għal xejn. Fl-ewwel ta' Novembru 1921 ġie inawgurat l-ewwel Parlament Malti. Dan kien l-isfond u dawn kienu l-kisbiet li għanqluni nikteb l-innu 1921 l-ħut il-Maltin nar loti tal-Kostituzzjoni. Kienu żminijiet ta' bidliet u kisbiet kbar politiċi, kienu żminijiet ta' tama qawwija. Tinsiex ukoll li s-sena qabel fl-1920 twaqfet l-għaqda tal-kittieba tal-Malti u kont fost il-mexxejja tagħha sabiex jitfassal alfabet ġdid li ġie approvat u pubblikat mill-għaqda fl-istess sena. Wara 20 ta' snin nimxu f'deżert ta' nuqqas ta' ftehim, piki bla bżonn u taħwita alfabetti differenti u kulħadd insomma jrid jgħid tiegħu. Imma dont ma xandardu dan il-lum. Nammetti iva. U lil dawk is-sitt vittmi li ċarċru demmhom fis-7 Ġunju kien jixirqlhom l-isbaħ eleġija tiegħi. Imma tinsix li jiena bħala saċerdot dejjem żammejt il-bot mill-politika li fi żmieni kienet tifret u s-saħħa l-irjus aktar mill-lum. Dmiri kien li fejn hemm il-pika u l-firda niżra l-għaqda b'missjoni nisranija. Tassew, kellhom jgħaddu 18-il sena sakemm fl-aħħar iddeċidejt li nippubblika dan l-innu fil-ħarġa ta' Il-Malti ta' Diċembru 1939. Bżajt li nintrabat ma' xi kulur politiku u tantu hekk li xandartu f'rivista li maqtuha mill-politika u tiċċirkola biss bejn ftit awturi. Tinsiex li l-preġudizzju kontra l-Malti kien fl-aqwa tiegħu. U fl-1934 saħansitra kont ġejt attakkat fil-Gazzetta Malta minn PD talli kont qed nikteb il-poeżiji bil-Malti. Saħansitra kienu jgħiruna li bil-Malti se nsiru Afrikani. Inti taħseb li kienet kombinazzjoni li nimbagħad weġibt lil Pio Donati bis-sunett lil ħabib tiegħi PD fl-istess ħarġa ta' il-Malti fejn der l-innu 1921 lil ħuti Maltin nar loti tal-Kostituzzjoni. Mill-ħedla lil qalbek mewtitlek ċens ta' ħila tal-taġieħ poplu Malti xemx telet sejħitlek ħaba triqtek lejn xefa sabiħ. Ma tħossix ġewwa sidrek il-mewġa ta' dem ġdid li f'saħħitha saffik, ma tħossix tilab fuq wiċċek il-fewġa tal-ħelsien li ħajja oħra tagħtik. Dan hu l-jum u din is-sija issir l-għaqda jsir il-patt kemm ma taqbdux fil-ħarba tiegħu dan iż-żmien ma jerġa' kisser l-odda tal-lejl
ġellida, iftaħ qalbek għal-kelma taslim, għal-enija m'hemm xifrem mir-rieda, iżda mqasma tintilef fil-kliem. Għandek mera fil-juni qalbina, illi tqabdu mal-mislem madub, kienu ftitu kien għadu blaħnina, iżda rebħu bil-għaqda tal-lub. Danu l-jum u din is-sija, issir l-għada jissir il-bat, ma taqbdux fil-ħarba tiegħu, dan iż-żmien ma jerġa' ġrajietek il-mixja rebbieħa, qatt la tikser taħt l-ebda nirien, wartu ġilju l-bandiera sabiħa, illi s-sema ħatarlek fi żmien. Irfes kisser kull weda qarrieqa, dak il-wart, dak il-ġilju tibdlux, inti ġawra fuq l-isbaħ ħannieqa, fl-isem talla li jetti jek tiġħdux. Danu l-jum u din is-sija, issir l-għada jissir il-bat, ma taqbdux fil-ħarba tiegħu, dan iż-żmien ma jerġa' ma taqbdux fil-ħarba tiegħu, dan iż-żmien ma jerġa'. Dunkan, daw il-versi nizmuġament minnek il-ġens Malti huwa mistieden biex jieħu rid-tdej u fl-ewwel strofa hekk tħoss ix-xewqat illuministiċi ta' Vassalli u l-imriża tax-xemx tax-xilta tal-dawlin ta' Demek. Qum mill-ħedda li qalbek mewditlek ġens ta' ħila ta' għaqal ta' ġieħ. Poplu Malti, x-xemx tellet sejditlek aqqa' triqtek lejn xefaq sabiħ. Imma aktar minn hekk, nixtieq nisbet l-attenzjoni għall-aħħar żewġ strofi li fihom inti tiġbor il-qofol tad-destin tal-Maltin taħt bandiera waħda li taqqat lil kulħadd u tażel il-fjuri biex tesprimi l-kuluri nazzjonali tagħna. Wara tuġilju l-bandiera sabiħa il-sema ħatarlek fis-żmien, versi li mbagħad jieħu mill-ġdid fis-sunet tiegħek il-bandiera Maltija. Hekk bajda u ħamra biss irridek jiena. Allura Duncan għandna nżed ftit. Taqbel li George Cross għandna inwarduh mill-bandiera tagħna. Huwa minnu wkoll li għandi s-sunett lil Malta wara l-ġieħ tal-George Cross li jiena kont ippubblikajtu fil-ġurnal Il-Berqa fil-21 ta' April 1942. Ara l-George Cross huwa it-tieni l-ogħla unur li ngħata mir-Renju Unit għall-qlubija fil-preżenza tal-għadu. Tajjeb ngħidu li dan il-ġieħ jingħata individwalment u rari tassew, anzi qatt ma ngħata lill-poplu ta' pajjiż sħiħ. Allura huwa ta' bilħaq unur mistħoq. Tinsewx li matul il-blitz il-forzi nazisti u faxxisti radmuna bil-bombi. Hitler rid jiknisna minn fuq il-mappa tal-Mediterran huwa fatt li matul it-tieni gwerra dinjija l-aktar li niżlu bombi kien fuqna l-Maltin. Lil Malta wara 2000 attakk mill-ajru. Dejjem rajtek sabiħa u Malta tiegħi.
fil-libsa mżewqa li int ħdimt ma' snin, libsa li ta' fis-sena f'bosta frijaj, minsuġa bħajt l-imħabba u twemmin. U jien, poeta, kemm għannaqtek miegħi, kemm bews qiegħdlek fuq ħaddejk ħelwin, kemm ħaddimt ħsibi u qalbi u dejf ta' drijaj biex ma narakx fidejn il-barranin. Issa l-libsa ja ħasra ma għadix sħiħa, għadu bla qalb li ma rebħekx bil-ħarta, infex fil-libsa u ċarratilek sewwa. Ma jien ma rajtek qatt bħallum sabiħa, o Malta tiegħi, għax mill-libsa mċarta stajt nara l-sidrek u l-eruq ta' ġewwa. Tinsewx li t-tieni gwerra dinjija kienet l-akbar u l-ar konflitt violenti fl-istorja tal-umanità li kaxkret fl-oqbra 15 miljun soldat u 38 miljun ruħ oħra ċivili. Naħseb dak is-salib għandu jibqa' jfakkarna f'dan il-martirju għall-libertà mid-dittatura. Għandu jibqa' parti mill-bandiera tagħna. Jien li għext u ġarrabt snin tal-gwerra nħoss u jidhirli li dan is-salib għandu jibqa' tifkira ta' dawk li ġew sagrifikati fuq l-artal tal-libertà. Billi jitneħħa biex minn għalina nwarbu kull ħjiel ta' kolonjaliżmu nkunu qed nitqarqu xi ftit. U kliemi kien profetiku mqar fl-istess sunett tal-George Cross. Isimgħu x'tarru kliem istess fil-fissestet. Lil Malta wara l-ġieħ tal-George Cross. Maħbuba Malta tiegħi, meta jiena nifli l-ġrajiet li għaddejt minnhom int u nara f'kull tiġrib kemm sfaw qalbina u liedek u bil-ġieħ kemm iżejjint, toħroġ qajta minn qalbi, Alla tal-ħniena, kemm ħabbejt għal din l-art, għax jien emmint dejjem li saħtek mill-mislub li fdina, mislub li int araft, ħabbejt, kennint. Malta rebbieħa, itenna, iżda fruħ ġensek, tħallix tibred dik l-emna u dik l-imħabba li fil-qalil ta' ħajtek kienu wensek. Għaliex nibża li l-kelma tal-foħrija titbiddel foħra li kull ġmiel it-tabba. Jekk trid tibqa' rebbieħa, ibqa' Maltija. U jekk ġensna jrid li ruħna tibqa' Maltija m'għandux iwarrab l-eżes ħaġa li torbtu ma' din l-art. Għalhekk kliemi jibqa' jozza l-ġurnata tal-lum, jekk mhux aktar. Għaliex nibża li l-kelma tal-foħrija titbiddel foħra li kull ġmiel it-tabba, jekk trid tibqa' rebbieħa, ibqa' Maltija. Hawnhekk żgur li qed tirreferi għall-Ilsim Malti. Qed nirreferi għall-Ilsim Malti u għal dak kollu li bih aħna narfu lilna nfusna u lill-artna. Malta ta' żmieni tant inbidlet li llum bil-kemm għadni narafa. Minix nirreferi biss għall-iżvilupp sfrenat li għamel sfreġju sħiħ lill-pajsaġġ Malti. Fit-triq tiegħi hawnhekk rajt deritt li qatt ma bsart li se narhom, la fomri u lanqas wara mewti. Jidher ċar li r-rajba issa rabbiet eruq ħoxnin u l-identità tagħna iċċajpret u qed titmermer xi ftit. Tassew saret ħafna ħidma u qed tagħmlu mill-aħjar biex issalvaw u tirrestawraw ġojelli ta' arkitettura, pittura, skultura u sewwa tagħmlu trawmu kuxjenza u l-ħares ma jsirx hekk, imma hemm ħafna aktar xi jsir. U l-sin jeħtieġ attenzjoni speċjali, l-aktar fost uliedna li nġarru mal-mewġa tal-globalizzazzjoni u kull ma jmur jippreferu jitkellmu bl-Ingliż bejniethom u ma' qrabathom. Hemm sfidi kbar fl-iskejjel u jkolli nistqar magħkom li l-kwistjoni tal-lingwa għadha tkaxkar sal-lum. Tassew li fil-Kostituzzjoni tagħna għandna mniżżel lil Malti u lil sin uffiċjali u nazzjonali ma fil-verità. Kemm qed inħarsuh u nħadmuh fl-oqsma kollha tal-ħajja biex ma jkomplix jiddennes b'ħafna kliem mhux meħtieġ mill-Ingliż. Għar minn hekk, it-tessut sħiħ tal-sinna ċarrat għax moħħkom tfetqu fuq l-irqaqat tal-ortografija u dunkom ma tridux tammettu li l-isfida ħafna akbar minn li. U l-indifferenza iġġib lajb fuqkom. Lil Malta tal-lum u ta' għada. Kont il-warda tad-dinja u sirt bħal miżbla. Min kull xorta ta' qżiż dieħel ġo fik.
inti tilqaw u tifraħ marabela u d-dinja titħaq bik. Fejn hu l-għaqal tarġiel, fejn hi tan-nisa l-mistħija fil-ħars, fil-kliem, fil-bies. X'sar minna l-warda ta' ġbubija, aj għada, kollox irmejt bla qies, għax ruħek mardet mingħajr ebda rażan, is-sem barrani dieħel ġoli bliet. U żgħażagħ tiegħek jixorbuh u jiskru, jitkasbru bid-dnubiet. U s-sem joktor u jiġri u miexja l-pesta firħula wkoll u jmut qudiema slim. Ma fadallek lil ħadd min jilqa' l-ħsara, għax ma baqax ħlief kliem. U qalbek birdet, għax ma diex issaħnek dik lemna mqazza li fil-jum tal-hemm kisret lodda tal-ejra u fuq santirmu kidbet storja bid-dem u rebħet għadu li ħadd ma kien rebaħ. Inti kollox niġġist, djaru triqat. Sa fis-satra tal-knisja ddaħħal miegħek il-kesħa tal-fruat. Oh, meta jasal bit-tifkira mqazza Settembru mbikki u fl-oqbra minn sijin jitħarrek bit-tnejjida twila l-adam ta' dawk il-qalbenin. Isma' minni, tersaqx bit-tifħir fommok, bir-rant fidejk quddiem il-monument. Jiena ngħidulek, gidba sar tifħirek u gidba l-monument. Għax jiena rajthom lil missirietna, erwieħ ħożbiena jduru mal-iswar, ħarsthom miksura marbutin dirajhom fuq iżdra tal-azzar. Ifittxu l-wirt li ħallew huma u jxenglu rashom għax ma raw imkien. U reġgħu niżlu ġo qabarhom ħiemda bħal min tilef iż-żmien. Malta, jekk għadu ma nkitebx fis-sema għalik il-ħaq li mess lil Babilon, arġa' lura fi triqtek, min ifejqek jistennik ġo Sion. Dunkan, sfortunatament il-ħin qiegħed jafas ma' quddiem dawn l-isfidi li għandna. X'messaġġ tixtieq li tgħaddilna? L-istess twissija li tajtkom fil-vrus tal-poezija lil Malta tal-lum u ta' għada. Kemm kelli raġun ikteb dawk il-versi profetiċi. Qatt tinsew li l-isbaħ u l-aqwa sinjal tagħna l-Maltin huwa billi nużaw il-Malti bejnietna qabel xejn. U għaliex le, anke mal-barranin. Il-anja tal-sin Malti. X'importani jekkux Feniċju, jekkux Arbi, jew Latin, jekkux Aħrax, jekkux Ħelu, dan lil-sin tagħna l-Maltin. U x'inhu dan Alla tagħna, il-muftiħ tal-qalb u l-ħsieb. Bih nitolbu ħajr is-sema, bih nitkellmu mal-ħbieb. Tallimnieh fuq sider omna, kiber magħna fl-ewwel snin, sfiq intiseċ maġrajietna fl-isbaħ ħolma tal-20. Min illum nimmela lili jekk inħobb lil dan lil-sin li ta' ħajti jaf il-bini sa mit-tefa tas-sisin. Malti, oh Malti, int biss il-sini. L-insna l-oħra, barranin. Int tażilna mill-ġnus l-oħra, bik tinaraf il-Maltin. Bosta drabi qalb il-gewġa ta' bliet kbar li mort inżur, waqt li ħsiebi kien imsaħħar fuq il-ġmiel hemmhekk miġbur, smajt imlisna l-kelma tiegħek u jindort bla telf ta' żmien. Għax araft li kienu ħuti dawk li tkellmu b'dak l-sin. U mal-kelma ntiżġed f'moħħi ġbija ħelwa kollha dawl. Int ja Malta, l-art ħanina, l-art imbirka minn San Pawl. U minn hemm ħafif bħal berqa fuq it-triq ta' żminijiet ġera ħsiebi u smajtek tidwi mat-taħbita tal-ġrajiet. Għaliex int bħal balluta li ġol blat tefet l-eruq, iħabtu wasil ċurwiefen
tarih isfel, tarih fuq, iżda dejjem tibqa' sħiħa, għalkemm tinża minn xi dliel u tistenna l-jum li tarġa' ta' xuxxita tur il-ġmiel. Għalhekk int fost kemm ilsna ġew id-dnejja jdoqqu sbieħ, tibqa' dejjem leżes wieħed sa ma f'qabri mmur nistrieħ. Kontra qalbi konna neqfu hawnhekk kien tassew unur għalija, unur għalina l-koll li jogħġbok tilqa' l-istedina tagħna biex nerġgħu nisimgħu leħnek fostna minn ġdid. Sinjuri, l-istidna issa lil Charles Corredo, poeta veteran li tul is-snin baqa' jħabbret dan il-Kumitat Festi Nazzjonali ila ta' kull sena u tiġi Dunkarm. Sunet bil-isbaħ u se jkun qed jinstema' għall-ewwel darba. Lanja mill-qabar tibbi. Eccellenza, nur pjaċir narak. Lanja mill-qabar tidwi. Qabar aziz li qed terfa' l-ġisem ta' saċerdot Wild Den tal-Art Maltija. Ressaqna biex fuq sidrek, fuq ġeblek, nilmħu l-isem li qrajna żgħar taħt l-ewwel poeżija. Dewwaqna l-għanna tal-poeta ewlieni, nirefa' l-sinna mit-maqdir barrani. Fakkar li moqdi llum u fil-ġejjieni saħħaħ ir-rieda ta' minnu beżani. Għaddew snin. Il-fdal ġbart qed jaqa'. Fit-trab iddub il-qalb tintemm kull ħajja. Mal-ħsieb tal-moħħ maġhum il-qalb għad baqa' minn qux bifrux tad-deb fi ktieb il-ġrajja. Il-ġisem mil marruħ Dunkarm tħalliet issemma il-sim pajjiż bl-isbaħ għaniet. Nixtieq nibda billi nsellem lil dawk kollha preżenti hawn fil-Palazz ta' San Anton għal din is-serata kommemorattiva annwali fġieħ il-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm Bsajla. Jiena insegwi n-nisġa kommemorattiva imżewqa b'numru sabiħ ta' siltiet. Jiena insegwi n-nisġa kommemorattiva imżewqa b'numru sabiħ ta' siltiet minn sunetti u poeżiji patriottiċi ta' Dunkarm. Ma stajtx ma nirriflettix fuq dak li Dunkarm jixtieq. Jew seta' jixtieq jgħidilna kieku kien magħna llum. X'messaġġ għandu jew jista' jkollu għalina Dunkarm f'dawn iż-żminijiet. Fil-versi ta' Dunkarm magħżula biex jiġu animati f'din is-serata niltaqgħu ma' diversi patriotti Maltin li għalkemm taħsib filosofiku, politiku u reliġjuż differenti kollha għandhom fil komuni. Il-fil patriottiku imnebbaħ mill-imħabba għal Malta. Dunkarm jirrikonoxxi f'dawn il-personaġġi is-sintesi tal-patriottiżmu Malti. Iżda f'din is-sintesi wkoll għandna nilħmu iż-żarrija ta' patriottiżmu li għandu jixprunana wkoll biex immorru saħansitra kontra l-kurrent, kontra dak kollu illi joħnoq kull bidla. Skrutinju, kritika u azzjoni neċessarji jekk verament nemnu f'Malta aħjar, Malta li tmur lil miż-żewġ kampijiet ta' aħna u huma. Malta li tfittex li taqqat lill-ulida naturali
u kollu li adottivi f'pon wieħed. Ek kif fi ftit tal-ġimgħa oħra pajjiżna jkun qiegħed jiċċelebra il-50 sena ta' Malta Repubblika wara li ftit tal-ġimgħa ilu iċċelebrajna s-60 anniversarju ta' Malta Indipendenti, tajjeb li dan ukoll ikun mument fejn il-koll flimkien nerġgħu inħarsu mill-qrib lejn dak kollu li jaqadna, lejn dak kollu li jiddistingwina u li jagħmilna minn aħna. Tajjeb li din is-serata ma tkunx biss kommemorazzjoni tal-poeta nazzjonali tagħna, iżda tkun ukoll serata formattiva għalina, għal dak li aħna, għal dak li naspiraw li nkunu. Hemm bżonn li nkunu kritiċi u pragmatiċi. Li nkunu kritiċi dwar min aħna llum, li nkunu kritiċi ta' min u fejn għandna nkunu bħala ġens jew nazzjon u xi kwalità ta' mħabba l-pajjiżna tixprunana. Li nkunu kritiċi ta' min nistgħu nkunu fil-futur bħala Maltin, bħala poplu b'istorja millenarja. L-isfidi li għandna qudiema l-identità Maltija mhumiex ftit. Hemm l-isfida tal-ambjent u l-pajsaġġ naturali Malti mifni mill-iżvilupp li spiss ma jikkontribwix għal kwalità ta' ħajja aħjar. Hemm l-isfidi tal-multikulturaliżmu, id-diversità għanja li iżda din m'għandha qatt toħnoq il-sienna l-sien Malti. Iżda biex dawn l-isfidi nelbuhom irid ikollna sens ta' patriottiżmu profond u kritiku. Dak biss jista' jgħinna. U mhux ftit biex dawn l-isfidi aħna nirbħuhom. Irridu nkunu viżjonarji. Il-messaġġ jew stedina li nħoss li għandu dunkarma għalina llum hi li nsenslu damma ta' patriottiżmu kritiku Malti f'kontinwità bejn il-passat, il-preżent u nħarsu lejn il-futur ban wieħed u wieħed ewlieni li nkunu poplu aħjar, gburi bil-kisbiet ġejjin minn fejn ġejjin u għamilhom minn għamilhom u li nħarsu b'fiduċja u impenn lejn il-ġejjieni li għandu jkun tagħna l-koll. Għaliex din l-om li tatna jisimha ma jixirqilha xejn inqas minn dan. Jien nirringrazzjakom u grazzi tal-li ġejtu għaw numerużi l-lejla. Eccellenza, nirringrazzjaw ħafna diskorsi għak il-lejla. Sinjuri, wasalna fit-tnien ta' Kodinajt, bil-ħak kienet esperienza unika għalija ta' għalija stantiħor kienet għalikom. Eccellenza, fissem il-Kumitat Festi Nazzjonali fil-Kan Festivals Malta u l-Akkademija tal-Malti nirringrazzjaw ħafna tal-li jorbok ospitana għawnek fil-Palazz ta' Sant'Anton bħasnina qabel kommemorajna l-poeta nazzjonali. Nizuħajr il-kull min ta' Semu, Joseph Gallia, Antonella Gallia Lofreda, il-maestro Dominic Gallia u il-kantanta Francesca Pezzina, il-signori Paul Valletta, Kenneth Catania, Aaron Patch, Vince Kilcock u l-Dr. Sandro De Bono u l-uffiċjali kollha u l-ħaddiema kollha uffiċċju tal-President. Issa, kif għal-filmna ġar ċelenza tagħha il-President wara l-Malti nistennuhom naqtu magħna għal-riċeviment. Grazzi u lejla tajba.